176 triq Marina l-Pjeta u għal-fond fil-qalba ta' dan il-każ jiżvela s-sit elettroniku inewsmalta.com. Għal żmien twil f'dan l-indirizz kienu jgħixu xi persuni, eventwalment ingħalaq iċ-ċens u l-post ħalla abbandunat. Interessati f'dan il-post kien hemm maqda mhux governattiva, kif ukoll ħu wieħed mill-kanvassers ewlenin tal-Ministru Jason Azzopardi, Dino Bonnici. Bonnici huwa membru tas-Segretarjat Privat tal-istess Ministru, kif ukoll kunsiller f'isem il-Partit Nazzjonalista fiż-Żurrieq. 3 xhur wara li Mario Bonnici ħu Dino Bonnici bat ittra lid-Dipartiment tal-Artijiet jitlob dan il-post, il-Ministru Jason Azzopardi għaddijulu bi pjaċir jew inkella encroachment mingħajr ma ħareġ sejħa l-offerti. U dan minkejja li kien hemm iktar minn persuna waħda interessata f'din l-istess proprjetà. Anke hekk qed jingħad li Jason Azzopardi m'għamel xejn illegali, l-aġir tiegħu qed iqajjem mistoqsijiet kbar fid-Dipartiment tal-Artijiet. Dan mhux biss għax meta jkun hemm diversi persuni interessati normalment toħroġ sejħa l-offerti, iżda wkoll għax il-persuna li gawdiet mill-firma tal-Ministru hija ħu Dino Bonnici. Din mhijiex l-ewwel darba li Jason Azzopardi aġixxa b'dan il-mod. Ġimgħat ilu l-Ministru għadda b'encroachment ukoll garaxx lil wieħed mill-kanvassers ewlenin ta' Austin Gatt, Ernest Tonna. Dan il-garaxx kellu joħroġ b'tender f'Settembru tal-2011, iżda fi frar tas-sena li għaddiet Azzopardi taħ b'encroachment lil Ernest Tonna.